Stħarriġ ippubblikat fil-Gazzetta Malta Today juri fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru Roberta Bela filwaqt li l-kamp tal-Oppożizzjoni kiseb fost l-agħar riżultati. Fl-ewwel stħarriġ għal din is-sena skont il-Malta Today, il-mexxej Laburista għandu trust rating ta' 45%, filwaqt li l-kap nazzjonalista għandhom fiduċja fih inqas minn 20% tal-elettorat. Dan ifisser distak ta' aktar minn 25% bejn iż-żewġ mexxejja. Il-Prim Ministru huwa fdat iżjed mill-kap tal-Oppożizzjoni fost in-nisa u l-irġiel f'kull kategorija t'età u f'5 minn 6 reġjuni madwar il-pajjiż. Fost l-aktar kategorija żagħżugħa jiġifieri bejn is-16 u l-35 sena, il-Prim Ministru huwa fdat iżjed mid-doppju tal-kap tal-Oppożizzjoni. Dr. Bela jgawdi fiduċja b'saħħitha ta' kważi 90% fost dawk li vvutaw lill-Partit Laburista u aktar minn 3% tal-votanti nazzjonalisti. Filwaqt li Bernard Grech jgawdi ftit iżjed minn nofs il-fiduċja tal-votanti nazzjonalisti u inqas minn 1% tal-votanti Laburisti. L-istħarriġ juri wkoll żieda fl-appoġġ għall-Partit Laburista li l-Malta Today tgħid li żied għall-ewwel darba sa mill-ewwel elezzjoni ġenerali lil hawn. Dan filwaqt li l-Partit Nazzjonalista naqqas fl-appoġġ u issa kiseb 22.8% kontra 38.7% għall-Partit Laburista. Il-Malta Today tinnota wkoll żieda f'dawk li ma jridux jivvutaw u fil-fatt fit-titlu tirrimarka Non-Voters Exceed PN.